Il-laqgħa bejn l-Arċisqof u l-vittmi damet ftit iktar minn siegħa u saret fir-residenza tiegħu f'Ħattart. Din kienet l-ewwel laqgħa tal-Arċisqof mal-vittmi wara l-logħti tas-sentenza fil-konfront taż-żewġ saċerdoti. Kemm l-Arċisqof kif ukoll l-avukat tal-vittmi konfermaw li qegħdin jiddiskutu l-possibilità illi l-vittmi jingħataw kumpens. Kwantu għal-kumpens għal ftehemna li ħassir laqgħa fuq fejn nistgħu nitkellmu fuq kumpens nhar terba' u sema x'kellhom xi jgħidu kull wieħed u waħda minn dawk li hawnhekk. Na huma permezz tal-avukat Valentino, Dr. Valentino talbu laqgħa magħna. U dik il-laqgħa aħna se nitkellmu naraw ftit bejnietna. Viżibilment imħasseb dwar dak li kien għadu kemm ġie diskuss, Monsignor Paul Cremona esprima l-mistħija tiegħu illi l-abużi seħħew f'dar tal-Knisja u li dawk li abbużaw mit-tfal kienu saċerdoti. Kenna laqgħa li fiha jiena tlabt il-maħfra anke f'isem il-Knisja dbatijiet li għaddew minnhom dawn iż-żgħażagħ. U tlabt maħfra wkoll għaddew min li kien hemm mill-parti tal-response team tal-Knisja. Lawrence Grech, wieħed mill-vittmi qal illi l-laqgħa kienet pożittiva. Huma qegħdin jitolbu apoloġija minn min abbuża minnhom. Nipprefera mingħand il-qassisin Father Policeman għallina għal ħossni umiljat ħafna u nagħmel apoloġija. Mistoqsi minn One News dwar il-każ tar-raba' saċerdot Father Konrad Xiberras, l-Arċisqof ikkonferma li l-każ jinsab quddiem il-Vatikan. Mela, Father Konrad Xiberras, il-response team għamlet il-mixja kollha tagħha. Imbagħad mill-Vatikan għandna biex nagħmlu proċess mhux importanti li sem amministrattiv, batna kollox il-Vatikan, qiegħed il-Vatikan. Waqt il-laqgħa il-vittmi tkellmu dwar l-istrutturi li jeżistu sabiex jgħinu liż-żgħażagħ li jiġu abbandonati mill-ġenituri jew inkella li jiġu abbużati. Limna ħafna fuq għadej li t-tfal ma jinbagħtu ġostituti jintbagħtu ġew ma' familji. Tifhem? Għax hawn ħafna tbatija fuq it-tfal ukoll. Ix-xejn ma nafx kemm hu possibbli ma kemm jista' jkun hemm l-inqas numru ta' tfal abbużati, hemm ħafna iktar tfal li qed jiġu abbużati, ħafna iktar tfal.